Il-poplu huwa ċċan biex jerġa' jara li l-Partit Nazzjonalista fit-tmexxija tal-pajjiż, partit illi dejjem eleb l-ostakli kollha tul is-snin, illi kiseb tragwardi kbar u issa wassal il-mument li nerġgħu nkunu dak il-partit li nibnu flimkien Malta aħjar. Kien dan il-messaġġ illi wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch il-ħamis fil-għaxija waqt riċeviment illi sar għall-attivisti fid-Dar Ċentrali fejn Alex Borch kompla jwassal il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal poplu Malti wawċi kollu. Fid-diskors tiegħu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna illi il-partit preparat mhux biss biex jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss iżda biex imexxi għal Malta aħjar. Mal-attivisti, il-kumitati sezzjonali, il-ferat kollha, il-volontiri u l-ħaddiema fiħdan id-Dar Ċentrali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna bil-ħidma ta' kulħadd aħna nistgħu nelbu kull ostaklu illi hemm qudiemna. Alex Borch tkellem dwar l-importanza tal-politika man-nies u stqar kif il-politiċi jeħtieġ li jkunu preżenti biex jisimgħu lin-nies u jagħtuhom widen fil-lokalitajiet, fid-djar u kullimkien. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch temm billi ringrazzja lill-attivisti kollha li attendew għal dan ir-riċeviment u saħaq dwar l-importanza li l-attendenza tkompli tiżdied f'din is-sena tant kruċjali hekk kif ma' kull ġurnata li tgħaddi qed noqorbu dejjem aktar lejn l-elezzjoni ġenerali illi jmiss. Għal dan ir-riċeviment il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch kien akkumpanjat minn sera mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalaxxone u mis-Segretarju Ġenerali Charles Bonello. Preżenti wkoll kien hemm diversi deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista.